Fl-istess l-Partit Nazzjonalista għalli se jikkampanja favuri libertà tal-espressjoni u demokrazija, l-oppożizzjoni fetħet attak kontra l-Avukat John Bonello li jippreżedi fuq it-Tribunal għat talbiet iż San Sitra talbet -pr l Primim biex jitlob l kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja tuħu passi kontra tiegħu. Dan li tuħax fl-aħħar Bonello seta' kien kritiku tal-Partit Nazzjonalista u esponenti tiegħu permezz ta' komment fuq il-midja soċjali il parlament il-deputat nazjonalista Jason Azzopardi għamilla ċara li ma kienxet jitkellem fismu bis. Għawna kiet jitkellem mux fismi bis, pero fissem l-oppozizjoni, fissem l-grupp parlamentari tal l-oppozizjoni, għamilla ċara. John Bonello huwa ex segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista u għazmin twil kien meqjus pala bniden bir ċentrali fil-Partit Nazzjonalista. Iżaf laħħar xur ikumenta fċirkostanzi differenti dwar il-nuqqas ta' biltijaw ma' pozizjonijiet tal-oppozizjoni. Xaħġa li xejn ma' nizletta jieb ma' ġisina t l-oppozizjoni. ħankun 13 il-screenshot, dawna għete glans, fejn il-ġudikatur konċernat jizzu fjetta, per eżempju, Ben Fenek, il-president tal-ezekuttiv tal partit nazjonalista. Bl-oppozizjoni in ġenerali u b'membri tal-oppozizjoni. b tal-ahbarijiet ta, ta' Net News, fuq kontroversja reċenti li kienem il germania e, B'Membru parlamentari Ewropew għannom tal-Partit Nazjonalista. Serviz tal-ahbarijiet ta' One News dwari. One News u għanformat kif il-waqt li għadżo Pardi feta għadna l-attak fuq u dimnet fa' tal-massa reċenti tal-Partit Nazjonalista kienem prezident sa' tribunali uħor, kontra dan, man tal l lebda passi.